Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-esibizzjoni ta' Madeleine Gera, Vanishing tesplora il-kundizzjoni umana, l-isfidi ambjentali u relazzjoni bejn il-passat u l-preżent. Christine X Art Gallery tħabbar Tomorrow's Blossoms, esibizzjoni ta' Selina, Scerri u Angelo Dalli. Id-duo jesploraw l-intersezzjoni bejn il-kreattività umana u l-intelligenza artifiċjali. Tonalities hija s-sitt wirja artistika ta' Gerald Micallef, artist astratt u figurattiv li qed issir ġewwa Ġemelli Art Gallery. Min qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan sa prestazzjoni mill-banda, workshops interattivi u marċ ġdid. Waqt fuq il-Festa se niċċelebraw it-titlu ta' Wirt Kulturali Intangibbli tal-Umanità mogħti il-Festa Maltija mill-UNESCO.